Għal Tony Sant, il-ħolma Amerikana għandha xi sinifikat? Il-ħolma Amerikana hija xi ħaġa komplessa ħafna, fis-sens li l-ħolma Amerikana tradizzjonali hija li inti tkun miżżewweġ ikollok żewġ titfal punt erba', jkollok żewġ karozzi fil-garaxx u tkun qed tagħmel balla liri fis-sena biex tgħix komdu. Dik hija l-ħolma Amerikana tradizzjonali aħna ngħidu. Però hemm il-ħolma Amerikana l-oħra, illi hija ħolma Amerikana li huwa bbażat fuq dan il-pajjiż, illi hija l-ħolma tal-libertà. Illi inti tajt u tagħmel dak li temmen u dak li tixtieq mingħajr ma jkollok ħadd ieħor jindaħallek u anqas jiġifieri l-gvern f'dan is-sens li l-gvern meta jagħmel leġiżlazzjoni f'dan il-pajjiż ħafna drabi ġifieri u minnu l-gvern biex nitkellem dwar il-gvern attwali f'dan l-aħħar 200 plus sena illi l-Istati Uniti tal-Amerika ilhom pajjiż indipendenti. Hija biex dak li jkun ikollu il-libertà tal-għażla li inti tażel x'trid tagħmel. Issa naturalment bdina mhijiex soċjetà perfetta, soċjetà perfetta hija l-utopja u għalhekk ngħixu fl-isħab.